Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena, il-Ministeru ta' Tonio Borg diġà nefaq 9,700 euro, aktar milli nefaq fl-2010 kollha f'ċelebrazzjonijiet u wikliet ma' ambaxxaturi u konsli, u 20,000 aktar milli nefaq fl-2009 kollha. Biċ-ċifra ta' bejn Jannar u Awwissu 2011, it-total ta' flus li ntefqu minn Tonio Borg f'parties u festini mal-ambaxxaturi u l-konsli mill-elezzjoni ġenerali l-hawn telat għal 130,000 euro. F'ċelebrazzjonijiet organizzati mill-Ministeru ta' Tonio Borg ma' dinjitarji u delegazzjonijiet barranin intefqu aktar minn 35,000 euro mill-elezzjoni ġenerali l-hawn. Blola nefqa ssir fl-2009, aktar minn 12,400 euro. It-tweġiba parlamentari tikkwota wkoll il-flus li ntefqu mill-ambaxxati u konsolati barra minn Malta. Mill-elezzjoni ġenerali l-hawn intefqu total ta' 154,000 euro. Dawn iċ-ċifri juru li f'tem ta' 4 snin il-Ministeru ta' Tonio Borg u l-ambaxxati barra minn Malta nefqu aktar minn 320,000 euro f'ċelebrazzjonijiet, parties, ikliet u festini oħrajn.